Il-klienti li għedin ifittxu jishtru propieta sew jekuma se jishtru posta l ewwel darba u sew jekuma deġa personi li għandhom propieta oħra, kull ma jmorru għedin ifittxu il kwalità I din il-qabza fil kwalità li wieħed jista' fit-tieni edizzjoni tal-Malta Property Expo li it tittella fiċ-ċentru tal-firi konvenzjonijiet ftaqari bejn il-ġimgħa u l ħat li ġej, organizzata minn Duplex Real Estate Branding. Dwar dan tkellimna ma' Mizzi wieħed mill-organizzaturi tal-fiera. Il-common trend, il-common thread bejn kollha kolla, ija li n-nis għedhom għizda ta' kualita. Anki għak n-nitkellmu fuq first time buyer, l-lum ma' dux jaddi u jwa għacċettabli. L-għu li għalli xelta, ġiviri su għaw għafna propieta, minn fejta, għazal għandek il-kumdita li t-istat xelta ħjar. Min barra aġenziji tal-propieta u zviluppaturi fil-Molta Property Expo et jihdu sem disinjaturi ta' djar, banek, kumpaniji ta' rassukarazzjoni, prodotti u servizzi oħra brabta mas-suq tal-propieta. Permizzi jispeganna aħjar dwar kif et iħares lejn l edizzjoni ta' din is sena tal-Expo. Is-san l oħra ġenerat ammont sostanzjali ta' xoll, kienem min għala sales minna un-nextess, kienem min għala sales fil-ġemat u xur ta' -bara. Dissena għetim bastru l-inkunu aħjara li xsarre kbir iktar mill-li sa sarre s Anki fil-dizin u l bina tal stands imma ta' d-dur da' mal expo tara' stands li palma tara' fil-fjeri kbar barra ma' Malta. ħafna kbar u ħafna iktar s investiment mill-li jisir żar normalment fjeri normalment Malta. Il-fat l-li għandek t-minni l-eżabitur għedin suq kfaċċata ġurxin biex najtek, dikka koll li dak li kun aggressiv. Il-Molta Property Expo kienet inaugurata l-ħamis fil-axija segretarju parlamentari responsabli minn negozji zar u artijiet Jason Azzopardi. L-Expo tkun miftuħa għal publiku bejn il-ġima u l-ħat. Din is sena xaħat li jizur din il se jkollu l-opportunita li jirbaħ premju ta' 100.000 euro li jissarfu fujħet minn l-esibituri tal tijaw.